Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena l-Gvern irreġistra surplus ta' 97 miljun euro, meta nħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dan kien l-aqwa riżultat finanzjarju li qatt kien osservat tal-ewwel 10 xhur tas-sena mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Kien biss fl-2017 li ġie rreġistrat surplus sa' Ottubru. B'kuntrast fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, id-deficit sa' Ottubru kien laħħaq 323 miljun euro, imma l-riżultat qatt osservat kien fl-ewwel 10 xhur tal-2009 meta d-deficit kien jammonta 328 miljun euro. Fl-istess perjodu s-sena l-oħra kien hemm deficit ta' 156 miljun euro. Dan ifisser titjib ta' 252 miljun euro fil-finanzi pubbliċi. Dan it-titjib qawwi bla preċedent li hu ferm aktar minn dak antiċipat fil-budget seħħa xi dħul tal-Gvern kiber brata ferm akbar milli żdiet il-ħruġ. Fil-fatt id-dħul tal-Gvern kiber b'rekord ta' 900 miljun euro. Din dovuta dħul ikbar mill-income tax mill-bolla u mill-VAT. Dan jirrifletti wkoll it-tkabbir ekonomiku sostnut tal-ekonomija Maltija.